Fl-aħħar jiem il-Partit Nazzjonalista fetaħ attakk fuq id-deputat mexxej Laburista Dr. Tony Abela u akkużah li prova jostakla l-ġustizzja kif ukoll li ma rrappurtax allegat każ ta' traffikar ta' droga f'ċentru Laburista. Il-Journal The Times irrapporta li dawn iż-żewġ stejjer li qed qajjem il-Partit Nazzjonalista diġà ġew investigati mill-Pulizija li min-naħa tagħha iżda ma sabet xejn ħażin. Għalhekk il-Pulizija qalet lil The Times li ma setax tipproċedi legalment kontra l-ebda każ minnhom. The Times irrapporta li l-Pulizija tkellmet ma' kull persuna li potenzjalment setgħu jgħinuha fl-allegat każ ta' droga iżda ma rriżulta l-ebda prova konkreta li setat tmexxi fuqha. Il-ġurnal irrapporta li l-investigazzjonijiet fuq il-każ saru f'Ottubru tal-2010. Fuq l-allegazzjoni l-oħra li Tony Abela prova jostakola l-ġustizzja, The Times irrapporta li dan ġie investigat mill-Pulizija iżda sabet li l-allegazzjonijiet ma kinux fondati. Il-Pulizija qalet li mill-investigazzjoni li għamlet f'Ottubru ta' 3 snin ilu riżultala illi m'hemm xejn ħażin li tista' tmexxi fuqu. Il-ġimgħa l-oħra l-Kummissarju tal-Pulizija kien informa lid-Deputat mexxej Laburista Tony Abela illi m'hemm l-ebda każ fil-konfront tiegħu b'rabta mar-recordings li ilhom għand il-Pulizija sa mis-sena 2010.